Tlet ijiem mill-mewt tal-President Emeritus Censu Tabone s-sitt filgħodu sar il-funeral statali tiegħu. Il-funeral statali beda bit-tluq tal-korteo funebri mill-palazz tal-President fejn għal dawn l-aħħar jumejn il-katavru ta' Censu Tabone kien espost tal-qima pubblika għal konkatedral ta' San Ġwan. Mat-tokki tal-10 ta' filgħodu, il-korteo statali telaq mill-palazz tal-President. Bit-tabut impoġġi fuq katafalk tal-Forzi Armati u motti bandiera Maltija. B'daq ta' marċi funebri mill-banda tal-Forzi Armati, it-tabut twassal sal-konkatedral mart il-President Emeritus Marija u wieħed minn ulieda f'karozza sewda eżatt wara. Isegwu bil-mixi ulied, neputijiet u qraba oħra tal-President Emeritus. Kien vjaġġ ta' 15-il minuta. Fl-10:05 bdiet il-quddiesa preżente katavre li tmexxiet mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Pawlu Cremona flimkien ma' l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grek u l-Arċisqof Emeritus Giuseppe Merċiqa flimkien ma' għatta saċerdoti oħra. Preżenti għall-quddiesa il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Pawlu Cremona tkellem dwar l-importanza tal-figura ta' Censu Tabone. Minn mindu tħabbret il-mewt ta' Dr. Censu Tabone, il-medja kollha, gazzetti, kienu mimlijin bil-bravura ta' Dr. Tabone u sirna nafu ħafna affarijiet li forsi mhux kulħadd kien jafu. Fuq kemm il-figura tiegħu kienet importanti għall-istorja kollha ta' Malta, ġo pajjiżna u barra minn pajjiżna. Huwa qal li llum Censu Tabone mhux qiegħed imur fl-eżilju imma qed imur fejn hu l-post maħluq għalih, l-eternità. Qabel intemmet il-quddiesa inqara messaġġ ta' soba għall-mewt ta' Censu Tabone illi intbagħat mill-Papa Benedittu 16. Il-qari u l-offerti saru minn ulied il-President Emeritus Censu Tabone fil-waqt illi t-talb tal-fidili inqara minn neputijiet tiegħu. Għal-funeral statali tal-President Emeritus Dr. Censu Tabone attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Mijiet ta' persuni inġabru fil-konkatedral ta' San Ġwan kif ukoll persuni oħra nġabru barra il-konkatedral fit-toroq prinċipali tal-Belt Valletta sabiex jagħtu l-aħħar teslima lil-Dr. Tabone, persuna deskritta bħala statista persuna li rnexxielu jaqgħad il-professjoni tiegħu ta' tabib mal-karità, persuna li rnexxielu jaqgħad l-onestà tiegħu mal-valuri tal-Mulej. Brendan Pisani għal One News mill-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Wara ċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa beda il-korteo funebri mill-konkatedral ta' San Ġwan sal-Monument tal-Gwerra. Minn hemmhekk il-korteo qabad it-triq għaċ-Ċirkewwa fejn fost l-oħrajn għadda minn Taslima u minn San Ġiljan. Hawnhekk waqaf quddiem numru ta' każini tal-banet f'dawn iż-żewġ lokalitajiet. Imbagħad il-korteo baqa' għaddej tul il-kosta ta' Baħar Ċaq, San Pawl il-Baħar, il-Mellieħa u eventwalment iċ-Ċirkewwa fejn sabu jistennewhom żewġ patrol boats tal-Forzi Armati ta' Malta, il-P51 u il-P52. Is-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta ġarrew it-tabut tal fuq il-patrol boat bil-qraba wkoll jaqsmu lejn il-Gżira Wċija permezz tal-patrol boat P51. Din hija l-ewwel darba li President se jkun qed jindifen f'Għawdex. Jintemm il-vjaġġ tal-President Emeritus Censu Tabone b'korteo funebri mal-wasla tiegħu fl-imġar Għawdex minn hemmhekk baqa' sejjer il-korteo funebri baqa' sejjer lejn Pjazza Indipendenza fil-Viktorja fejn imbagħad intemm fiċ-ċimiterju tar-Rabat Limiti tax-Xewkija fejn hemmhekk imbagħad saret id-difna privata. Censu Tabone jibqa' nfakkar l-aktar għall-ħidma tiegħu kemm fil-kamp politiku kif ukoll dak medju bil-qofol tal-karriera tiegħu tintlaħaq meta inħatar President tar-Repubblika. Melissa Vella għal One News miċ-Ċirkewwa.